Sa tmiem din is-sena, il-Gvern ser ikun wettaq xogħlijiet ta' tindif u riabilitazzjoni f'terz tal-widin li hawn f'Malta, bilan li jerġgħu jieħdu lura l-ħajja u joffru xena pittoreska u serħan lil kull min ikun fl-inħawi. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima José Herrera li spjega kif matul is-sajf tas-sena li għaddiet twaqqaf kumitat inkarigat sabiex isiru x-xogħlijiet fatta widin li sfaw fil-mira ta' rimi ta' skart illegali. Dan il-kumitat iltaqa' ma' numru ta' kunsill lokali madwar Malta, fejn ġew identifikati total ta' 37 widin li jeħtieġu tant attenzjoni. Minn dan in-numru sa issa l-Gvern wettaq xogħlijiet fuq 8 widin fosthom Wit Inċita, il-Fost tal-Marsa, Wit iċ-Ċawsli, Wit il-Kbir u Wit is-Sewda fost oħrajn, li ma' xogħlijiet koprew medda ta' 5 kilometri ta' art. Waqt dawn ix-xogħlijiet tneħħew total ta' 842 metru kubu ta' materjal u fl-istess waqt inġabar total ta' madwar 20 tunnellata ta' skart. One News tkellem mal-Ministru José Herrera dwar din l-inizjattiva li qed tikkontribwixxi lejn il-preservazzjoni u l-ħarsien ambjentali. U l-problemi ewlenin fil-widin tagħna kienu tnejn. L-ammont eżaġerat kbir ta' dumping illegali li kien sir fihom, mod li kien sar sfreġu ambjentali sieħ, u l-ammont eżaġerat ta' speċi aljeni li konna nsibu f'dan il-widin li kienu qed joħonqu in-natura tipika Maltija. Il-Ministru José Herrera qal li permezz ta' dawn ix-xogħlijiet, il-widin f'Malta ser ikunu jistgħu ipaxxu lajn ta' kull min jiddeletta jqatta' xi ftit ħin fil-kampanja. Għamilt isa unit jiena tim kompost minn diversi setturi, investejna f'makkinarju ġdid u għandna isu armata ta' nies issa li qed induru wit u qegħdin innatfuhom, inneħħu l-ispeċi aljeni, nerġgħu niżraw arbuxelli, nħawlu arbuxelli u siġar naturali fejn nistgħu anke l-ħitan tas sejjed nirranġawhom u qed nerġgħu nelevaw il-kwalità tal-widin tagħna. Fil-ġimgħat li ġejjin ser ikun hemm aktar widin illi fihom mistennija li jsiru xi xogħlijiet ta' tindif. Dan bilan li jiġu riabilitati fosthom Wit Ħassabtan, Wit Żemba, Wit Santa Tnin kif ukoll Wit Ħesri.